L-awtoritajiet Maltin u l-awtoritajiet Libjani għaddejjin b'taħdidiet dwar il-possibilità ta' deportazzjoni ta' Ali Ahmed El-Mushrati, magħruf bħala Lillu King. El-Mushrati huwa mfittex fil-Libja biex iwieġeb għal akkużi serji. F'Malta Lillu King kienet ifittex l-ażil għal status ta' refuġjat, iżda talba tiegħu kienet ġiet miċħuda. Il-komunikazzjoni dwar deportazzjoni ta' ċittadin Libjan qiegħda ssir mal-Prosekutur Ġenerali Libjan għal Sidi Kalsor. L-avukati tal-Mushrati dejjem opponew id-deportazzjoni tiegħu lejn il-Libja għax sostnew li l-klient tagħhom kienet jiġi persegwitat f'pajjiżu. Nifhmu li f'każ ta' deportazzjoni l-avukati tiegħu mistennija jopponu dan fil-qorti biex imbagħad tkun il-qorti li tiddeċidi fuq il-każ. F'Malta Lillu King qed jiffaċċja wkoll akkużi serji ta' ħasil ta' flus u parteċipazzjoni fi kriminalità organizzata. Fost l-aħħar każijiet li fihom qed jiġi akkużat hemm allegazzjonijiet li flimkien ma' Jordan Azzopardi magħruf bħala l Chapo ta' Malta u Abdul Monena Budagi żammew raġel kontra rida tiegħu u allegatament abbużaw sesswalment. Fil-qorti il-pulizija xedet li l-vittma allegatament kienet jiġi meddet u offrut il-flus biex ma jixitx. L-ispettur Wayne Boħaġġar qal li fil-5 ta' Mejju rċieva email mingħand il-vittma fejn allega li membri tal-familja tiegħu fil-Libja kienu qed jiġu medda. Fl-email il-vittma kiteb li kien ġie offrut il-flus biex jirtira x-xhieda tiegħu, iżda qal li ma rridx jaċċetta, filwaqt li sostna wkoll li kienet jibża s-sigurtà tiegħu u tal-familja tiegħu fil-Libja.